L-insinuazzjonijiet tal-Prim Ministru huma tentattiv diżonest u mhux sinċir biex ifixkel il-fiduċja tal-pubbliku fis-sejbiet tal-maġistrat, attakki mingħajr ebda evidenza sostanzjali. Klim laqda studenti tal-liġi b'reazzjoni għall-attakki bla rażan tal-Prim Ministru Robert Abela fuq il-Ġudikatura Maltija, fejn Abela fil-kummenti li tal il-medja it-tnejn wara nofsinhar għajjem suspetti dwar il-Maġistrat Gabriella Vella illi kienet responsabbli mill-inkjesta dwar id-dil tal-isptarijiet. Bil-mexej laburista jinsinwa li żmien tal-eluq ta' din l-inkjesta, ċoe il-ħamis 25 ta' April, kien żmien orkestrat sabiex iħarbat it-timeline politiku għall-elezzjoni ta' 8 ta' Ġunju. Bla jinessel jistqarru li b'dan il-kliem Abela qed jiżra dubji dwar l-imparzjalità tal-maġistrat fejn b'referenza għal prinċipji tal-liġi huma spjegaw illi ġudikatura ta' integrità mhix ikkontestata hija l-istituzzjoni fundamentali essenzjali biex tiġi żgurata l-konformità mad-demokrazija u l-istat ta' dritt. L-istudenti komplow jispjegaw illi Robert Abela għal darba oħra qed jieħu vantaġġ mill-fatt illi l-membri tal-ġudikatura ma jistgħux jirrispondu kummenti u attakki fil-konfront tagħhom. B'hekk din l-għaqda universitarja qed tinsisti li l-Prim Ministru għandu jissostanzja kliemu fil-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja minflok iħammeġ isem il-maġistrat inkwerenti għal skop politiku. Intant l-INSL li kundannat għal kollox l-aġir tal-Prim Ministru illi qed jipprova jiskredita l-amministrazzjoni tajba tal-ġudikatura.